Il-Gvern se jinvesti 25 miljun euro f'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Putinu Cares fil-bini u tħaddim ta' ċentru ġdid ta' kura holistika għat-tfal u l-familji fil-Mosta li se joffri appoġġ mediku, psikoloġiku, terapeutiku u edukattiv waqt trattament tal forum varji tal-kanċer. L-iskopu li f'tali ċirkostanzi diffiċli u bżonn ta' appoġġ il-benesseri ta' tfal u l-familji Maltin jiġu indokrati bl-aħjar mod possibbli. Reni Zerafa, kap eżekuttiv ta' Putinu Cares, li ilu snin twal jaħdem ma' tfal li sfortunatament jaffaċjaw din il-marda kifra, tkellem ma' One News dwar l-importanza ta' dan il-proġett ġdid li se jindirizza l-problemi sa mill-bidu tagħhom. Tfisser li inti tkun qed tgħinhom ftit għal żmien ta' ħajjithom u mbagħad ipattuhom lura u jpattuh il-ħadd ieħor. Sa dan it-tantu qal li din il-ħidma favur it-tfal li għal-mument iħossu li d-dinja tkun waqgħet fuqhom u li waslu verament fit-tarf ma kienx tkun possibbli li kieku ma kienx l-għajnuna tal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela u l-appoġġ kontinwu tiegħu. Hija importanza ma konniex naslu kieku l-art hija xi ħaġa meraviljuża u s-sapport li tituna huwa kbir u żgur ħajgawdu ħafna familji. Tkellem ukoll ma' One News il-Ministru Byron Camilleri li spjega l-mod kif permezz ta' dak imħabbar se jkun qed jissodisfa l-kriterji kollha relatati mal-loti ta' ċittadinanza bil-mertu f'pajjiżna. U għaddeċidejna li min ser ikun filantropiku, però wkoll ta' kondotta tajba li jissodisfa id-due diligence jista' jgawdi minn ċittadinanza bil-mertu jekk ikun qed jgħin biex jiffinanzja dan il-proġett. U b'dan il-mod rajna li allura anka b'investiment li ħajsir minn ċertu persuni permezz ta' lotijiet filantropiċi tagħhom li wkoll jista' jwassal sabiex siru Maltin, però Malta tgawdi.